għal-jum sabiħ għalina ta' meta l-għajna fostna lil-lom tana ħanina għal-lum jannu l-anja l-annew l-eżis juħtana il-lum is-sirietna edin jifirħu mana għalix nofseklu ilu il-Knisja ewlenija laqet għall-ewwel darba l-istatwa ta' Marija. Eżis semmija ta' Radio Katedral u sinjuri li qed issegwuna minn fuq l-online TV inselmulkom u nawguralkom l-għodwa u l-festa it-tajba. Jien Tomas Anastasi u t-tekniċi tagħna Roni u Luk Bezzina u Francesca Camilleri qed inwaslulkom dawn l-awguri minn ġol Knisja Katedrali tar-Rabat Għawdex. Illum is-solennità ta' tluħ fis-sema ta' Marija Santissima. Waħda mill-festi prinċipali ta' matul is-sena, l-Għid tal-Assunta. Ninsab fil-Knisja Katedrali biex permezz ta' Radio Katedral inwaslulkom xandira diretta ta' ċelebrazzjoni pontifikali solenni immexxija mill-eċċellenza tiegħu Monsinjur Isqof Anton Tewma. Il-Reverendissimo Kapitlu Katedrali, il-Presbiterju Parrokjali, il-Reliġjużi tal-Belt Victoria u s-Seminaristi tad Djoċesi. Fit-tmiem il-Pontifikal jiġi moti ġieħ il-Parroċċa tal-Katedral u tingħata l-barka apostolika bir-rebħ tal-indulġenza plenarja. Nixtieq infakkarkom illi peress li din it-trasmissjoni qed tiġi mxandra fuq l-online TV tistgħu issegwu kollox minn fuq l-internet radiokatedral.com. Nixtieq insellem ukoll il dawk is-semmija li qegħdin isegwu minn fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi. F'dan il-pontifikal tiġi eżegwita
il-Missa Marija Ċelus Assumpta ta' Maestro Rej Xiberras, miktuba fuq xewqa u b'tifkira ta' Marija Tewma flimkien mal-innu Assunta Est Marija ta' Joseph de Brincat u versi ta' Dun Anthony Mario Saliba. L-innu is-Sultana tal-Paċi ta' Maestro Colin Attard b'versi ta' Joseph Calleja. L-antifona esegwita f'dan il-pontifikal hija Odi Maria Virgo ta' Cesare Vassallo. Il-pontifikal ikun animat mill-Kappella Sancta Maria Assunta flimkien mas-solisti u l-orkestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joseph de Brincat, Maestro di Cappella. L-Aurora Youth Choir ikun taħt id-direzzjoni ta' Matthew Sultana. Għall-okkażjoni ta' din il-festa jiġu mistiedna personalitajiet distinti. Fosthom il-Ministru Għal-Għawdex, membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra, is-Sindku tal-Belt Victoria u kunsilliera tal-Kunsill Lokali tar-Rabat. Min-naħa tal-Kumitat tal-Banda Ċittadina Leone jiġu mistiedna il-President, is-Segretarju u membri tal-Kumitat tal-istess għaqda mużikali. Din is-sena, il-Parroċċja tal-Katedral qiegħda tiċċelebra it-300 sena mill-ewwel purċissjoni ta' Santa Marija. Għaldaqstant, fuq kitba ta' Monsinjur Joseph Bezzina, ħantikom xi tarif dwar din l-ewwel purċissjoni. Nhar il-ħamis, 15 ta' Awwissu 1726, 300 sena ilu, ħarġet għall-ewwel darba il-purċissjoni ta' Santa Marija mill-Knisja Matriċi ta' Għawdex. Din l-ewwel purċissjoni ta' festa titolari dokumentata Għawdex u kellhom jgħaddu iktar minn 100 sena biex tidħol f'Għawdex u trabbi l-eruq id-drawwa ta' purċissjoni nhar il-festa titolari. L-ewwel purċissjonijiet. 300 sena ilu, il-purċissjonijiet kienu ilhom li daħlu fil-kalendarju tal-Knisja ta' Għawdex. Iżda dawn kienu vottivi, iġifieri kienu jsiru b'vot. Bil-Malti b'weda, bratt il-ħajr ta' xi grazzja kbira maqluha mill-poplu Għawċi. L-ewwel purċissjoni vottiva iddokumentata fl-1592. Il-purċissjoni ta' San Girgor nhar 12 ta' Marzu. Din kienet titlaq mill-Matriċi għal fuq it-tomba, iċ-ċimiterju medjovali tal-Matriċi li nqeret meta nbena floku l-Oratorju Don Bosco fl-1946. Wara l-kant tal-Miserere u d-berik tal-Oqbra, din kienet tibqa' sejra Sahar Gerduf fuq ir-rieħ ta' Wied il-Lunzjata, fejn kien hemm knisja iddedikata lil dan il-qaddis. Kienet issir bratt il-ħajr għal ħelsien mill-pesta bl-interċessjoni ta' San Girgor. Purċissjoni oħra popolari dokumentata għall-ewwel darba fl-1620 kienet issir nhar 21 ta' Ottubru festa ta' Sant Ursula, li f'Settembru ta' dik is-sena kienet iddikjarata patruna ta' Għawdex u festa tal-Preċett. Din bdiet bratt il-ħajr għal ħelsien mit-terremoti u hi l-ewwel waħda li fiha intużat vara, il-bust ta' Sant Ursula, irregalat mill-Gvernatur Eugenio Ramirez Maldonado fl-1614. It-tielet purċissjoni mill-Matriċi, dokumentata lejn l-1663, kienet tal-Madonna tar-Rożarju fl-ewwel ħadd ta' Ottubru. Pjuttost devozzjonali iktar milli vottiva. Kienet rott ħajl lill-Madonna għal ħarsien tagħha fuq il-Knisja Universali. L-Arċipriet Nicolò Cassija Testaferrata. L-idea ta' purċissjoni nhar il-festa ta' Santa Marija kienet tal-Arċipriet Nicolò Natal Cassija Testaferrata.
Nicolò twilet lejn is-sena 1661 il-Belt Valletta u b'xi mod mhux tant ċar jidher li kien wild fi ħdan il-familja nobbli Kassija Testaferrata, nobiltà Maltija li llum hi estinta. Id-data ta' twelid tiegħu ippreżunta minn ta' mewtu fl-1729 meta tniżżel li kellu 68 sena. L-aħjar biografu tiegħu u l-istoriku Francesco Agius de Soldanis, kanonku tal-Matriċi. Fil-manuskritt tiegħu il-Gozzo Antico Moderno Sagro Profano, de Soldanis twieled fl-1712 u għalhekk jiftakru tajjeb f'żożitu għax kellu 17 sena meta Nicolò miet. Jarrafna li Nicolò inbagħat Għawdex mill-familja biex jiġi mħarreġ fi xjenzi ekleżjastiċi mill-Arċipriet Karlu Magri. Ftit wara li dan laħaq Arċipriet tal-Matriċi fl-10 ta' Frar 1681. Magri li għadda ħajtu Ruma ma damx ma qabbad lil Lorenzo Gafà biex jippjana matriċi ġdida. Peress li kien beda jonqsu d-dawl, Nicolò li allura kellu 20 sena sar lit il-leminija tiegħu. L-Arċipriet Magri dlonk ara fl-intelligenza ta' Nicolò u qataħħa li jibgħatu il-propaganda fide Ruma biex ikompli l-istudji tiegħu hemm. Kassija aktarx mar Ruma fl-1687 u damem ma' 3 snin tant li rnexxielu jikseb dottorat fit-teoloġija u fil-liġi kanonika u ċivili. U kien ordnat qassis Ruma fid-29 ta' Jannar 1690. Lura Għawdex, l-Arċipriet Magri li kien kważi tilef id-dawl għal kollox, fdalu f'idejh kemm it-tmexxija pastorali tal-Matriċi kif ukoll it-tħejjijiet għall-bini tal-Knisja l-ġdida. Bittri Apostoliċi ta' 30 ta' Diċembru 1692, il-Papa Innoċenz XII ħatar lil Don Nicolò koadjutur tal-Arċipriet Magri bid-dritt tas-suċċessjoni. Magri miet fil-25 ta' Ottubru 1693 fl-età ta' 76 sena u Don Nicolò laħaq Arċipriet floku. De Soldanis jafferma li minn dakinhar Don Nicolò adotta il-kunjom Magri ta' Don Karlu ma tiegħu b'rispett lejn il-patrun tiegħu. U hekk sar Nicolò Natale Kassija Magri. Ekku imniżżel fuq qabru fil-kappella ta' San Franġisk ta' Pawla il-Katedral. Fl-età relattivament żgħira ta' 31 sena u ħafideh it-tħejjijiet u eventwalment il-bini tal-matriċi ġdida ma' kummissjoni mmexxija minnu u magħmula mill-kanonċi Don Paolo Cifaj, Don Luigi Cifaj u Don Giulio Camilleri. U tant kien manager tajjeb ngħidu llum li l-bini tagħha ma waqaf qatt. De Soldanis jiftakru bħala bniedem li kien juri ħeġġa mixawla biex jira il-merħla tiegħu bħiltu kollha. Għalkemm kellu dera ta' jibes u aktarx ukoll ta' qalil milli ta' ħelu, dan sewa biex kulħadd ikollu il-biża' tiegħu. Kien maħbub għax hu dera biss kellu ta' aħrax, imma minn ġewwa kien ta' qalb tajba. L-aqwa monument tiegħu u l-Knisja Matriċi, illum il-Katedral ta' Għawdex, li jubirek lejliet Santa Marija fl-1711 u assista għal konsagrazzjoni tagħha mal-Isqof Giacomo Canavex fi 11 Ottubru 1716. Ħabbrieki sa mewtu. Ir-residenza tal-Arċipriet kienet dar ma' ġenb il-Knisja ta' San Giuseppe fiċ-Ċittadella. Dar magħrufa bħala l-Palazz Galjares għax kien l-Isqof Baldasser Galjares li ħalla
bħala residenza lill-arċiprieti tal-katedral. De Soldanis jixed li kienet dedikat bruħu ġismu kemm tul il-bini u kemm meta nfettet il-Knisja kolleġjata. U ħsieb ħwejjiġa bħalli kieku kienet ħwejġu. Ħabbriki għall-kleru u għall-poplu. Kien ta' sikwiet jagħmlilhom l-eżerċizzji spiritwali ħalli jiġbidhom lejn Alla bil-kelma tiegħu imqazza. Mal-konsagrazzjoni tal-Matriċi, l-Arċipriet twettaq 3 proġetti. L-ewwel nett ta' spinta kbira il quddiem lil ħajja pastorali u xel mill-ġdid id-devozzjonijiet popolari li kienu xi ftit majnaw tul is-snin tal-bini. It-tieni beda jitħabat ħajsebbaħ il-Knisja minn ġewwa bl-akkwist ta' opri ġodda. It-tielet tħabat kemm felaħ biex jirnexxielu jixtri djar in-naħa ta' nofsinhar tal-Matriċi ħalli jkun jista' jibni sagristija xierqa. Purċissjoni nar Santa Marija. Kien moġub u miġjub wisq mill-isqfijiet. Wera ruħu li kien imħarreġ fiċ-ċerimonji ir-riti tal-Knisja u fil-letteratura matul ħajtu kollha. Imma fuq kollox wara li kien bniedem ta' devozzjoni kbira. Kiteb De Soldanis. U nobsor li kienet din id-devozzjoni lej Santa Marija li lila hi ddedikata il-Knisja Matriċi li waslitlu biex joħlom li jagħmel purċissjoni fil-festa tagħha. Għal din il-purċissjoni stieden bid-dritt lill-kappillani tas-6 parroċċi tal-Kampanja ta' Għawdex, tax-Xewkija, tal-Arb, ta' Sannat, tax-Xara, tan-Nadur Qala u ta' Żebbux. Bid-dritt għax meta dawn is-6 parroċċi kienu mifruda mill-Knisja Matriċi u mwaqfa f'parroċċi għal rashom, kienet saretilhom kundizzjoni li kellhom jieħdu sehem in festis titularis Matricis kolleġjata fil-festi ewlenin tal-Matriċi. Ma dawn stieden ukoll għal purċissjoni lill-patrijiet tal-Kunvent ta' Sant Wistin u dawk tal-Kunvent ta' San Franġisk. Il-Kapuċċini ma kienx għadhom waslu Għawdex. Ta' San Franġisk ma ċċettawx l-istedina u mnalla għax hu propju minn dokument li għadu miżmum sal-lum fil-Kabreo fl-arkivju tal-Kunvent ta' Għawdex tal-Patrijiet Franġiskani konventwali li nafu fi żgur meta saret l-ewwel purċissjoni ta' Santa Marija. Il-laqa kapitulari tal-Patrijiet. Nhar l-14 ta' Awwissu 1726 lejliet Santa Marija, il-Gwardjan Fra Giovanni Kamenzuli sejjaħ laqa kapitulari biex jiddiskutu l-istedina li saritilhom mill-Arċipriet Nikolò Kassija Magri li dik is-sena kien ukoll provigarju, jiġifieri rappreżentant tal-Isqof ta' Malta fil-Gżira ta' Għawdex. Id-diskussjoni u d-deċiżjoni li ttieħdet niżlu f'dokument miktub bit-Taljan u li jinsab bħala addenda fl-aħħar folji bla numru tal-Kabreo. L-oriġinalu bit-Taljan u bil-Malti jgħid hekk. Memorja ta' kif bdiet il-purċissjoni tal-Assunta nhar il-15 ta' Awwissu kif mislut minn notament misjub fil-Ġuljana li fih hemm imniżżel kif ġej. Billi fil-jiem li għaddew konna mistieden minn suppost biex nieħdu sehem f'purċissjoni partikulari li għadha kif ġiet imwaqfa filgħodu fil-jum tal-Assunta tas-Sinjura tagħna. U billi din il-parteċipazzjoni kienet ikkonsidrata ta' preġudizzju għall-Kunvent għaliex tħalli l-Knisja abbandonata bla qudies u bla qrar, f'dak il-jum li jkun hemm konkors kbir ta' barranin u billi jekk nagħtu l-kunsens tagħna nintrabtu għal dejjem
b'dan il-pis purċissjoni ta' kull sena u li mhix tas-soltu, għaldaqstant miġbura f'kapitlu tajnija li ma neħdux sem fl-imsemmija purċissjoni biex ma norbtux il-konvent b'dan il-pis għal-futur. Għalhekk, b'xieda ta' din id-deċiżjoni qegħdin nagħmlu din in-nota bil-miktub, iffirmata b'idejhom minnhom il-koll u s-siġillata bis-siġill tagħna. Maqbula llum 14 ta' Awwissu 1726. Jiena Fra Giovanni Kamenzuli Gwardjan nikkonferma kif miktub fuq. L-ewwel purċissjoni ta' Santa Marija. Id-dokument b'mod iktar ċar jafferma li din il-purċissjoni fu in quel anno introdotta. Kienet qiegħda tiġi introdotta fl-għodwa ta' Santa Marija f'dik is-sena 1726. Kien inkixef minn Patri Bonaventura Fiorini, storiku tal-ordni konventwali. L-ewwel purċissjoni nhar il-ħamis 15 ta' Awwissu 1726 saret mat-toroq taċ-Ċittadella, fejn dak iż-żmien kien hemm joqogħdu mal-400 ruħ. Il-Patrijiet Agostinjani imxew wara s-salib proċessjonali tagħhom. 3 snin wara, il-Patrijiet Franġiskani reġa' bdielhom u fis-sena 1729 huma wkoll ħadu sehem wara s-salib tagħhom. Kienu jimxu qabel l-Agostinjani għax dawn tal-aħħar kienu ilhom iktar minnhom għawdex u allura kienu jimxu wara bl-anzjanità. Il-Patrijiet Kapuċċini bdew jieħdu sehem fuq quddiem fl-1737, ftit ġimgħat wara l-wasla tagħhom f'Għawdex. Il-purċissjoni Tlonk kisbet popolarità kbira. Fra Giuseppe Agius, kappellan konventwali tal-Ordni ta' San Ġwan, u Hu de Soldanis, jafferma fid-djarju illum miżmum fil-Librerija Nazzjonali ta' Malta li fis-sena 1738, ġifieri 12 sena wara li bdiet, il-purċissjoni kien ġa stabbilitta ruħa sewwa u kienet tiġbed folol kbar. F'jum Santa Marija, il-kanonċi kienu jiltaqgħu għall-kant tal-matutin u tal-lawdi fil-5 ta' filgħodu. U l-purċissjoni kienet tibda ħirġa fis-7:15 ta' filgħodu. Ma' żmien, il-purċissjoni bdiet toħroġ miċ-Ċittadella lejn il-parroċċja ta' San Ġorġ, ir-Rabat. Kif tinżel it-taraġġ tal-belt kienet tikser lejn Pjazza Savina, Strada Santa Marija, il-Mandraġġ, sa ma tikser miġdid lejn Strada Karità. F'San Ġorġ, il-kapitlu kien ikanta it-terza li kienet tintemm bil-kant tal-antifona Assumpta Est Marija in Cielo, bl-akkumpanjament tal-orkestra. Il-purċissjoni kienet tirritorna minn triq San Giuseppe, is-suq, lejn il-katedral. Il-pontifikal kien jibda fid-9 ta' filgħodu. Żgur li hekk sar minn wara it-twaqqif ta' djoċesi fl-1864. Meta bdiet titmexxa mill-Isqof ta' Għawdex sas-sena 1955. Fil-15 ta' Awwissu 1956 il-purċissjoni ħarġet għall-ewwel darba wara nofsinhar bil-vara ta' Santa Marija. Santa Maria, mir Ruma jfirħu bija. Waslet Santa Maria, mir Ruma jfirħu bija. Waslet Santa Maria,
id-29 ta' April 1956. Il-jum ta' 29 ta' April 1956 jibqa' mniżżel bitri tad-deheb fl-istorja tas-soċjetà fil-Armonika Leone u tal-Knisja Katedrali. Loti tal-istatwa devota u artistika ta' Santa Marija mis-Soċjetà Leone lill-Knisja kienet il-ħolqa tad-deheb li għaqdet is-soċjetà mal-parroċċa. Il-mexxejja għaqlin tas-Soċjetà Leone ta' dawk iż-żminijiet flimkien mal-Presbiterju Parrokjali tal-Katedral żgur li kienu ispirati mis-sema biex jaslu għal dan il-ftehim. L-isqof ta' dak iż-żmien Monsinjur Giuseppe Paċ bierek din għal-għodja qaddisa. Dakinhar saru festli kbar u l-parroċċja tal-Katedral imbidlet f'santwarju ta' qrima lejl Assunta minn nies ta' Għawdex u ta' Malta. Illum, 29 ta' April 1956, il-President tas-Soċjetà Mela dak kien tarif dwar l-ewwel purċissjoni li ħarġet mill-Knisja Matriċi ta' Santa Marija. Dis-sena wkoll il-Banda Ċittadina Leone qiegħda tiċċelebra is-70 sena minn meta tat bħala rigal il-vara ta' Santa Marija lill-Knisja Matriċi. Ħanaqralkom fuq kif saret il-preżentazzjoni. Lotja formali tal-vara. Nhar l-20 ta' April 1956, is-Sur Giusi Tabone, il-President tas-Soċjetà fil-Armonika Leone, ippreżenta rikors lill-Isqof ta' Għawdex permezz tal-Avukat Francesco Mazzini biex formalment jarfu biħsieb tas-soċjetà li tagħti il-vara ta' Santa Marija lill-Knisja Katedrali. Nhar il-ġimgħa 27 ta' April, Monsignor Giuseppe Paċ, l-Isqof ta' Għawdex, formalment aċċetta lotja bil-kundizzjonijiet marbuta magħha. L-għada s-sibt, Santa Marija sebħet armata fl-intrata tal-każin tal-Banda fit-triq l-Arċiprit Kassar. Minn filgħodu sa filgħaxija, serbut bla ma jaqta ta' nies żaru lill-Assunta. Ta' inqas minn 6 snin, jien kont wieħed minn dawk ix-xurtjati li dakinhar filgħodu għaddejt xi ħin quddiem Santa Marija Mazzija Ċikka. Dana qiegħed jirreferi Monsinjur Bezzina li għamel vista lil Santa Marija Mazzija tiegħu. Għax dal-tarif u miktub minn Monsinjur Bezzina. Kulħadd kien jieqaf imsaħħar misbuħija tal-vara li għal-okkożjoni kienet restaurata mill-istatwarju Wistin Camilleri. Kulħadd tammira ġiżerana u ċinturin ta' deb li żanżnu dakinhar. Kulħadd ħalla xi offerta qabel ma mar lura id-dar ferħan. Il-ħadd 29 ta' April 1956. Sa fl-aħħar wasal il-jum tant mistenni. Sebħet il-ġurnata li min jaf kemm kienu ħolmu biha daw kollha li ħabbew lill-Assunta. Żenqet l-awrora ta' 29 ta' April 1956. Kien il-ħadd jum xemxi, iżda birriħat qawwija mill-punent. Ħafna mill-armar ta' barra ma setax jintrama. Diversi bandalori li kellhom jiżżanżnu dik l-għodwa ma setawx jittellaw. Velu ta' diqa kien jagħti wiċċ kulħadd. Iżda l-Madonna mis-sema kienet għażlet għaliha dak il-jum. Ma nofsinhar ir-rieħ beda jonqos. Iż-żgħażagħ tal-jun ħarġu malajr iwaħħlu kull ma kellhom ippreparat. Sal-4 ta' wara nofsinhar kienet kalma perfetta. Eluf ta' nies minn kull rokna ta' Għawdex u anke minn Malta kienu sa dan it-tant ħonqu f'kull post fl-inħawi ta' Savina. Fl-4:15 ta' wara nofsinhar, il-vara ta' Santa Marija ħallit il-każin għall-aħħar darba. Fost il-moti ta' Niepen ta' Savina, l-isparal tal-Murtali u d-daq tal-Banda Leone taħt id-direzzjoni tas Sur Mast Willy Attart. U bdiet riesqa lejn Pjazza Savina.
Għaddiet minn fuq triq Mikelanċ Refalo, dawra mejt mal-Pjazza tat-Tokk, għal triq Sir Adrian Dingley u waslet Pjazza Savina fost ċabċib li jtarrax. Matul din id-dimostrazzjoni qasira, id-devoti brat il-ħajr ta' wiedi li nqalaw offrew lil Santa Marija qalb tad-deb, salib tal-fidda, xintill, 3 labriet tad-deb bil-ħaġar prezzjuż, 6 brazzoletti, 7 pari msielet, 51 ċurkett u 34 lira, 18 il-xelin u 6 soldi, li fil-flus tal-lum jiġu 81 euro u 36 ċentesmu. Fil-5:30 telqet purċissjoni mill-katedral immexxija minn Monsinjur Arċidjaknu Pawlu Kawki u waslet Marvara fi Pjazza Savina. Il-pulizija kellha titħabat biex tiftaħ passaġġ fil-folla. Ftit ħin wara wasal ukoll l-isqof Giuseppe Paċ u ndaq l-innu Pontifiċju. Is-Sur Giusi Tabone, President tas-Soċjetà, għamel diskors li fih nisqeċ fil-qosor l-istorja tal-Vara Majestuża ta' Santa Marija mill-miġja tagħha f'Għawdex fl-1897, sa dak il-jum li fih kienet qiegħda tingħata lill-katedral. Fit-tmiem id-diskors, Monsinjur Isqof mejjum minn Monsinjur Salvatore Attart, kappellan tal-banda, ara talba ta' tberik u rraxxax il-Vara bl-ilma mbierek. Ma tberik tal-Vara tal-kurunetti daqqew fanfarra minn fuq il-bejt tas-sagristija tal-Knisja ta' Savina. ċabċipa li ttarrax dwiet minn Pjazza Savina sal-Pjazza tat-Tokk. Minn taħt is-sur inħaraq salut tal-bomba, sekwit minn kaxxa infernali. Il-purċissjoni bdiet titħarrek bil-mod il-mod fost il-folla immensa lejn il-katedral. Ħadu sehem il-Patrijiet Kapuċċini, il-Franġiskani Konventwali u l-Agostinjani, is-Seminaristi, il-Qassisin u l-Kapitlu tal-Katedral. Mexxa l-purċissjoni l-Arċidjaknu Pawlu Kawki. Il-Banda Leone mxiet qabel il-Vara ta' Santa Marija fin-nofs tal-purċissjoni. Fis-7 sewwa ta' dak il-jum storiku ta' 29 ta' April 1956, Santa Marija waslet għall-ewwel darba fil-Pjazza tal-Katedral. Il-wisq mistenni kien wasal. Il-kelma miktuba qatt ma tasal biex tfisser il-ferħ li ġarrab il-poplu dak il-ħin. ċabċib mill-eluf, sparal ta' mortali, daq ta' qnieb ferreħija u bidbuħi ġelben minn għajnejha il-kotra għajtet għalenija, Viva Viva Santa Marija. L-eċċellenza tiegħu Giuseppe Paċ l-Isqof ta' Għawdex laqal Santa Marija fuq it-taraġġ tal-katedral u niseġ diskors ta' merħba u l-folla mill-ġdid għalenija kantat mal-banda l-Ave Marija. Ir-reffija pass meqjus bdew deħlin bil-Vara ta' Santa Marija fil-katedral. L-orkestra urkoll taħt id-direzzjoni ta' Maestro Monsinjur Giuseppe De Brincat kantaw l-innu Ave Maris Stella u l-antifono ta' Santa Marija. L-Isqof imbagħad intona t-Te-Deum u ta' il-barka sagramentali. Inġbarna fl-imkien għal din il-ċelebrazzjoni pontifikali fis-solennità tal-Eid tal-Assunta.
Il-misteru li qegħdin niċċelebraw ifakkarna fl-imħabba kbira ta' Alla għall-bniedem li wara li ħalqu rid jifdih billi jollih fis-sema. Dan twettaq kollu b'mod sħiħ f'Marija li mewta kienet raqda li minna qamet biex tidħol fis-sema bir-ruħ u l-ġisem tagħha. Din iċ-ċelebrazzjoni pontifikali sejra tiġi preseduta mill-eċċellenza tiegħu Monsinjur Isqof Anton Tewma, flimkien mal-Kapitlu Katedrali, il-Presbiterju Parrokjali, ir-Reliġjużi tal-Belt Victoria u s-Seminaristi ta' Djoċesi. Fit-tmiem il-pontifikal jiġi mogħti ġieħ il-parroċċja tal-Katedral u tingħata l-barka apostolika bir-rebħ tal-indulġenza plenarja. Sejra tiġi esegwita il-Missa Marija in Celos Assumpta tal-Majestro Rejxi Berras, bis-sem tal-Kappella Sancte Maria Assumpta flimkien mas-solisti u l-orkestra taħt id-direzzjoni ta' Majestro Joseph de Brincat. Nistedinkom il-wieqfa biex nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni pontifikali. U hekk se jingħata bidu għal dan il-pontifikal. Qabel jien tajtkom ftit tarif fuq kif ingħatat ir-regalat il-Banda Ċittadina Leone l-istatwa ta' Santa Marija lill-Katedral. Aw bosta personalitajiet distinti fosthom is-Sindku tal-Belt Victoria, membri parlamentari, il-President tal-Banda Leone u s-Segretarju. U anki konsilliera tal-Kunsill Lokali. Minn mument għal ieħor qegħdin nistennew biex tibda l-mużika tal-ftuħ u għalhekk sanħallikom fil-skiet ta' djarkom biex issegwu dan il-pontifikal.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U tieżis tisbaħ awgurju li nistgħu nagħmlu lil xulxejn illum huwa li bħal Marija matul ħajjitna niġu meħudejn bil-mod il-mod mill-Ispirtu tal-Alla biex imbagħad fl-aħħar ta' ħajjitna jittrasformana anke fl-istess ġisem tagħna u ninaqdu miegħu. Jew nitolbu lil Mulej fil-bidu ta' din l-Ewkaristija biex jagħtina l-maħfra taħtijietna mod speċjali ta' dawk id-drabi meta minħabba r-riġidità ta' moħħna u ta' qalbna aħna ma ħallejniehx ibiddilna skont dak li jitlob minna, skont dak li jixtieq minna fil-Vanġelu tiegħu. Nitolbu maħfra fis-skiet. Nitolbu maħfra fl-imkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dniebt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli, il-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, intellajt fil-glorja tas-sema bir-ruħ u l-ġisem lill-Verġni bla teba Marja Omm ibnek. Għamel li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjex tas-sema biex jistħoq ilna semmaħħa fil-glorja li tajta. Bibnek Ġesu Kristu sitna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-Apokalissi jagħtina xena li tiġri fis-sema fejn nilmħu il-mara Omm li tiġi mħarsa mid-dragun li jfittex li jeqret lil-bina. Imma t-telfa tiegħu hija żgura u postu mhux aktar fis-sema. Nisimgħu. L-ewwel qari se jinqara minn Charlene Vella. Infetaħ it-tempju ta' Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-Patt tiegħu fit-tempju tiegħu. U der sinjal kbir fis-sema, mara li libsa x-xemx bil-qamar taħt riġlejja u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. Hija kienet fitqala u bdiet tajjad bl-uġieħ tal-ħlas u tbati biex teħles. Imbagħad fis-sema der sinjal ieħor, ara, dragun kbir mill-lewn in-nar, b'7 tirjus u 10 tiqrun, u b'7 diademi fuq irjusu. U b'dembu kienet waħda mit-tlieta tal-kwiekeb tas-sema u għaddabhom lill-art. U dragun marqat quddiem il-mara li kienet se tilet biex kif tilet lil-bina jibilgħu. U hi wildet iben, tifel, li kienet irid jira l-ġnus b'xettru tal-ħadid. U bina ġie maħtuf għal quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert u smajt li ħenqawwi fis-sema jgħid: Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Is-salm se jiġi kantat minn Giacomo de Brincat. Flemintek is-sultana fid-dawla tal-glorja. Flimkien. Flemintek is-sultana fid-dawla tal-glorja. Bniet is-sultan joħorġu jilqawk. Flemintek is-sultana imżejna b'deb ta' Ofir. Flimkien. Flemintek is-sultana fid-dawla tal-glorja. Isma' binti u għati widen insa il-ġensek u il-dar missirek. Flimkien. Flemintek is-sultana fid-dawla tal-glorja. Jitaxxa is-sultan biġmielek u intaxu sidek għatih ima. Flimkien. Flemintek is-sultana fid-dawla tal-glorja. Anti s-sultan jeħduha biex bejbit waraja, jitfajlit li jatawla bisħaba, jittidu bajat ta' ferħu ta' ena, jitlu fil-palazz ta' sultan. Flimkien. Flemintek is-sultana fid-dawla tal-glorja. Flemintek is-sultana fid
San Pawl jgħidilna li fi Kristu l-mewt saret bħal raqda li mhix it-tmiem ta' kollox, imma mument ta' bidla għal ħajja ġdida għal dejjem fis-sema. Nisimgħu. It-tieni qari se jinqara minn Dr. Qari Jean mill-ewwel Paul ittra Grek. ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll iseħħ il-qawmien mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha imutu f'Adam, hekk ilkoll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu. L-ewwel Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu meta jerġa' jiġi. Imbagħad it-tmiem, meta Kristu jerħi s-saltna f'idejn Alla l-Missier, wara li jkun qeret kull ħakma, kull seta u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu isaltan sa ma jqiegħed l-dewwa kollha taħt riġlejh. L-aħħar għadu li jinqeret il-mewt. Il-kelma tal-mulej. Marija hija ħinja u jistħoqilha l-glorja tas-sema, għaliex ħallit li s-sema jidħol fija kull darba li laqet u għexet il-kelma ta' Alla. Dan hu dak li tistqar qudiema Eliżabetta meta tasal f'dara bħala arka ġdida. Nqumu bil-wieqfa għax-xandira tal-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Qari mill-aħbarijiet tajba skont San Luqa. Dawk il-ġranet, Marija qamet u marret ħaffef lejn il-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet l-Elizabetta. Mali Elizabetta semet il-Marija selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Elizabetta imtliet bl-Ispiritu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U min fejn ġini dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi. Għaxara, ma li smajt fidnejja leħen it-teslima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, jinja dik li jemnet li seħ kull ma bagħat jgħidilha l-mulej. Imbagħad qalet Marija:
Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispiritu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnej fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel li sejjaħ li ħinja għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driegħu xeret il-dawk li huma mkabra f'qalbhom, niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknejn. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-lonja batom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed lil missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Eliżabetta għal 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil-wieqfa. X'konna ngħidu li kieku il-konvoj ta' 80 sena ilu, il-konvoj ta' Santa Marija kellu jidħol il-lowm. X'konna ngħidu? Konna nsejħulu ta' Santa Marija? Jew konna ngħidu jiddependi minn l-istrateġija tal-gwerra li kellhom l-Amerikani u l-Ingliżi? Jiddependi mill-kapaċità politika tal-gvern lokali, jiddependi mill-kapaċità u s-saħħa tal-Baħrejn u tas-soldati li kienu fuq dawn l-iċfna, fuq dawn il-biċċiet tal-baħar. Tgħid konna niftakru f'Santa Marija li kieku l-armistizzju li seħħ fis-7 ta' Settembru lejlet il-Vitorja ta' madwar 80 sena ilu. Li kieku seħħ il-lowm konna nagħmlu festa lil Madonna tal-Vittorji. X'taħsbu? Jien għandi d-dubji tiegħi. Jew konna ngħidu għax hekk kellu jkun. Konna nsibu xi spjegazzjoni jew xjentifika jew marbuta mal-każ għax hekk kellu jkun, hekk kien id-destin, u konna nħallu għal kollox l-aspett tal-fidi. Tgħidu li aħna qegħdin hawn dalgħodu għax nemmnu tassew li l-Madonna tieħu ħsiebna. Għax nemmnu tassew li l-Madonna ilhom tagħna. Nemmnu tassew li din l-istatwa sabiħa li hawn qudiemna tirrappreżenta realtà spiritwali. Tirrappreżenta realtà li għalkemm ma narawix bajnejna, ma nħossuwiex, ma nmissuwiex bidejna, imma din ir-realtà hi reali, daqskemm reali l-istatwa li qegħdin naraw qudiemna. Jista' ikun li aħna bħala poplu Malti u Awċi qegħdin bil-mod il-mod insiru iktar materjalisti u forsi mingħajr ma nindunaw. Ma nistax ngħid li kulħadd jaqa' taħt dan il-ġudizzju
Però ma rridux ninsew li kollha kemm aħna qegħdin newmu fl-istess baħar. Inklużi aħna s-saċerdoti, inklużi dawk li huma attivi, impenjati, għandhom missjoni partikolari li jwasslu l-fidi fil-Knisja. Ir-riskju tal-materjaliżmu jaħkem lilna wkoll. Min jaf li kieku il-ġuri li qegħdin nassistu għalih f'dawn il-ġranet li kieku seħ 80 sena ilu konniex ngħidu wkoll ma' min għandu raġun jew min m'għandux. Mal-mod ta' kif nistgħu naħsbu li se tinqata' jew ma tinqatax. Mal-mod ta' kif niġġudikaw fil-ħsieb tagħna min qed jikdeb u min mhux. Min jaf konniex ngħidu wkoll kieku. Kif qegħdin inħallu lil Alla l-barra għal kollox mill-ħajja tagħna. Kif donnu Alla m'għadux jagħmel parti mill-ħajja tal-Maltejn u l-Awċejn. U dan mhux biex inħabtu fuq sidirna, mhux biex insawtu lilna nfusna, u anqas biex ngħixu bin-nostalġija tal-passat u ngħidu kemm konna sew u issa maħniex sew. Imma dan ngħiduh biex nirriflettu. U biex nirriflettu bil-qawwa illum iktar minn ġranet oħra fil-ġurnata li fija qegħdin niċċelebraw lil Marija li titla s-sema, allura titla fid-dimensjoni spiritwali, dik li forsi qegħdin ninsew mill-ħajja tagħna. Id-dimensjoni spiritwali tal-Spiritu, id-dimensjoni tal-ġustizzja, id-dimensjoni tal-verità, id-dimensjoni tal-imħabba, id-dimensjoni ta' Alla, id-dimensjoni tal-fidi. Min jafu x'għalhekk illum Alla ma tantx qiegħed jidħol anki jekk qegħdin nisimgħu li valuri essenzjali, valuri importanti tal-ħajja tan-nisrani, tal-ħajja tagħna bħala poplu Malti Wawċi qegħdin bil-mod il-mod jitwarbu fil-ġenb. U dan nagħmluh mingħajr ma nindunaw. Dan nagħmluh billi qegħdin f'dan il-baħar li bil-mod il-mod qiegħed jitħallat b'ħafna materjaliżmu, b'ħafna xjentiżmu, b'ħafna spjegazzjonijiet li jmorru lilin jew li jħallu barra l-fidi b'tali mod illi kważi kważi meta nsemmu lill-Alla jew meta ndaħlu lill-Alla lill-Madonna, il-fidi jew l-qaddisejn kważi kważi niġu diġà meqjusa jew forsi nqisu aħna stess lilna nfusna bħala antikwati, bħala nies li ma jifhmux, bħala nies tal-passat. Il-festa tal-lum iġġalna nirriflettu tas-sew. Il-festa tal-lum, il-festa ta' Santa Marija, il-festa ta' din il-mara li kienet l-ewwel waħda prexelta minn Alla, meħlusa mill-ħtija oriġinali sabiex tkun l-om tiegħu u mtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Din il-mara magħżula, din il-mara maħbuba, hemm fija sintesi, hemm fija għaġna, hemm fija taħlita ta' dak li hu ġisem, ta' dak li hu materjali, imma wkoll ta' dak li hu spiritwali. Marija mtella s-sema, allura fid-dimensjoni tal-Spiritu, fid-dimensjoni spiritwali, imma mtella s-sema mhux fl-ispirtu tagħha biss, imma mtella s-sema saħansitra fil-ġisem tagħha. Din hija aħbar tas-sew sabiħa lina l-koll, għal kull wieħed u kull waħda minna li qegħdin hawn. Għaliex? Għax dan ifisser li l-ġisem tagħna li tant nieħdu ħsieb, il-ġisem tagħna li tant nikkuraw u nagħmlu sew, għax hekk jixraq, hekk jistħoqlu dan il-ġisem li mhux rigalu don ta' Alla. Dan il-ġisem tagħna ġurnata għad jiġi trasfigurat, għad jiġi assunt, għad jiġi meħut minn min, minn xiex, meħut minn l-Ispirtu, meħut minn Alla li huwa l-oriġni tal-ħajja tagħna. Ma ninsewx li fil-bidunet Alla meta ħalaq il-bniedem fl-immaġni li jagħtina l-ktieb tal-Ġenesi, Alla joħloq lill-bniedem mit-tajn u min-nifs tiegħu.
L-ewwel jaġen it-tajn Alla nnifsu. Imma mbagħad jonfoħ in-nifs tiegħu l-istess nifs ta' Alla f'imnifsejn il-bniedem. Allura l-bniedem mhux materja biss, il-bniedem mhux ġisem biss, il-bniedem mhux flus biss, il-bniedem mhux xogħol biss, il-bniedem mhux taħbejt biss għal din il-ħajja. Il-bniedem mhux inkwetat biss għal żmien mitwelejt sal-mewt. Imma l-bniedem hu destinat għal iktar. Aħna stess narfu u għalhekk qegħdin hawn dalgħodu. Aħna nafu u narfu li aħna maħniex biss ġilda, aħna maħniex biss laħam u għadam, imma aħna spirtu, aħna iktar minn hekk. Forsi maħniex kapaċi nispjegawh bil-kliem, forsi maħniex kapaċi niddefinixxu b'terminoloġija bi kliem preċejs dak li nħossu. Imma din hija realtà li kull wieħed u kull waħda minna nħossu hawnhekk. Illi aħna maħniex ġisem biss, u għalhekk qegħdin hawn jiena ċert li għalhekk qegħdin hawn. Ejjew din ix-xewqa tagħna, din it-talba tagħna, din il-mistoqsija tagħna li hemm fina li hemm f'kull bniedem, din il-mistoqsija l-ispiritwal, għat-twettieq tad-dimensjoni spiritwali fina, ejjew ma nifgawix. Ejjew ma nippruvawx nimlew dak li jimla l-moħħ u l-qalb b'dak li jimla l-istonku. Ma nistgħux aħna nippruvaw bil-ħajja materjali tagħna, jew aħjar bil-ħajja materjalista tagħna, nifgaw ix-xewqat, it-talbiet, id-domandi tal-ispirtu li hemm fina. Ippruvaw ħarsu ftit madwarkom. Is-soċjoloġi kollha jaqblu li qed ngħixu fi żmien fejn id-diffikultajiet marbuta mad-disturbi mentali kull ma jmur qegħdin jiżdiedu. Ħtija tal-persuni li huma dajfin mentalment, faċli ħafna ngħidu hekk. Faċli ħafna nfarfru minn fuq spallejna u ngħidu mhux hu jew mhux hej. Ma trix tqum fuq tagħha ma rridx tqum fuq tiegħu, faċli ħafna ngħidu hekk. Imma s-soċjoloġi kollha jgħidulna, kollha kemm huma jaqblu fuq il-fatt li aktar mad-dinja tkun orjentata materjalistikament. Meta l-inkwiet, l-uniku inkwiet, l-unika preokkupazzjoni, l-ikbar preokkupazzjonijiet u inkwiet ikunu kif se niekol, kif se nkabbar il-kont tal-bank, kif se jkolli aktar proprjetà. Meta jiġri dan, is-soċjetà minna nfisha toħloq l-outcasts, toħloq in-nies barranin, toħloq in-nies li ma jlaħqux, toħloq in-nies li jħossuhom lura, toħloq in-nies li ma jħossuhomx għall-altezza. Din hija s-soċjetà materjalista. Din hija s-soċjetà li forsi mingħajr ma rridu sibna ruħna fija. U jiena nixtieq nagħmel enfasi dal-għodu. Illi mhux biss in-nies in ġenerali, imma sfortunatament anki aħna l-Knisja. Anki aħna l-Knisja. Sfortunatament aħna wkoll itteħidna nittieħdu minn din id-dinja materjalista. U nibdew x'nagħmlu? Nimpenjaw ruħna, nibdew niffukaw l-impenji tagħna, l-isforzi tagħna biss fuq dak li jidher, fuq dak li jagħmel ħoss, fuq dak li jista' jiġi approvat jew diżapprovat mill-oħrajn, u ma mmorrux iktar għall-essenzjal tal-Ispirtu, għall-essenzjal tal-Vanġelu, għall-essenzjal dak li feċċet, għexet u għamlet Marija. Kienet tkun xi ħaġa sabiħa tas-sew li kieku kellna dal-għodu l-ħejn biex nimxu mal-ġrajiet tal-ħajja ta' Marija u naraw kif Alla qatt ma baqa' barra minn dawn il-ġrajiet. Se nsemmi xi ħaġa żgħira għax il-ħejn ma jippermettejx u naf li intom qegħdin hawn u qegħdin tħossu sħana u x'hekk. Għalmenin qed inħossha. Li toqgħod fid-dar għal Marija bħalma noqogħdu aħna fid-dar. Ma kienx sempliċement noqgħod komdu fuq sufan inqalleb fil-mobile, nara t-television jew nagħmel il-faċendi. Imma li toqgħod fid-dar għal Marija kienet ukoll li taħseb f'Alla. Li toqgħod fid-dar għal Marija kienet ukoll li tisma' l-kelma tal-Alla, l-anġlu daħal għandha fid-dar u sellmilha islim għalik. Li toqgħod fid-dar allura jfisser li inti jkollok mument ħejn twejl jew qasejr li inti fih titlob. Minħabba fek l-antenati tagħna dawk li ġew qabilna qalu le il-konvoj veru
daħal bis-saħħa tal-ammiralji, daħal bis-saħħa bil-kapaċità u l-istrateġija tal-gvern lokali, imma daħal fuq kollox bil-qawwa tal-Madonna. Kellhom viżjoni wis iktar wiesa, wis iktar integra, sħiħa minn dejk sempliċement materjalista, illi bija niġġudikaw aħna, li bija nħarsu aħna. Jekk iridu nġibu eżempju, kienu kapaċi jħarsu iktar mill-oli milli nħarsu aħna. Aħna nħarsu biss fil-livell tagħna, l-antenati tagħna, billi kienu jqalbu fl-iskrittura, bil-kapaċità jew bl-inkapaċità tagħhom, fil-faqar tagħhom, kienu kapaċi jħarsu minn fuq għal dak li jiġrilhom fil-ħajja, mhux bħalna. Aħna nħarsu biss mill-livell tagħna, mill-livell ta' għajnejn. Dan Marija kienet kapaċi tagħmlu għax kienet tqalleb fil-kelma talla, fl-iskrittura. Dak l-anġlu li daħal għandha mhux għajri l-kelma li jien ukoll jista' jkolli f'post ċentrali ġewwa d-dar tiegħi, mal-pitturi sbieħ, mal-opri tal-arti sbieħ li jista' jkollna kemm intom kif ukoll aħna s-saċerdoti. Il-ħbiberija għal Marija ma kienx sempliċement għattasija. Il-ħbiberija għal Marija ma kienx sempliċement niltaqgħu nitkellmu u nimpikaw, mhux minn barra, nitlu f'kompetizzjoni, mhux minn barra, imma minn ġewwa mill-qalb. Ara dik kemm ilibs isbaħ minni, ara dak kemm waħjar minni, ara dik kemm għandha figuri sbaħ minn tiegħi, ara li u sejrin hekk il-ħin kollu. Il-ħin kollu. Għal Marija ir-relazzjoni ma kienx sempliċement sintonija bejn żewġ tiħbieb. Niftehmu, naqblu ma' xulxejn, aħna nħossuna f'saħħitna. Għandi fiduċja kbira fik, ma kienx sempliċement hekk. Imma l-Marija, il-ħbiberija kienet sharing, kondiviżjoni ta' dak li Alla qiegħed jagħmel fija. Tiltaqa' ma' Elisabetta u x'tagħmel Marija? Tirrakkontala dak li Alla qiegħed jagħmel fija. X'tagħmel Elisabetta? Tirrakkontala lil Marija dak li Alla qed jagħmel fija. Dan ifisser id-dimensjoni spiritwali nerġgħu niskopruha fil-ħajja tagħna. Ma nħarsux biss mill-livell ta' għajnejna, imma nippruvaw nitalgħu ftit il fuq permezz tal-għajnejn tal-Iskrittura, permezz tal-għajnejn tal-Vanġelu, permezz tal-għajnejn ta' Ġesu ta' Marija. Biex dak li aħna nħarsu, dak li aħna naraw, niġġudikawh mhux biss bil-moħħ u bil-mentalità tagħna ta' x'jaqbel u x'ma jaqbillejx, imma niġġudikawh bl-għajnejn oġġettivi, bl-għajnejn tal-verità, bl-għajnejn tal-imħabba safja ta' Alla ta' Marija. Xi tfisser għal Marija li jinqalek l-inkwiet fil-ħajja? Ma kellix inkwiet Marija, u żgur li kellha inkwiet. Ma kienx problema għalija Marija. Mhux biss li ma ssibx fejn twellet lil-bina. Ma kienx biċċa inkwiet għal Marija kif se tikkomunika ma' Giuseppe l-ispjegazzjoni t-tifsira ta' tqala tagħha. Ma kienx biċċa inkwiet. Kif tiddilja Marija ma' din il-problema familjari? Kif niddiljaw aħna mad-diffikultajiet familjari tagħna? Mal-problemi li jinqalawlna mal-mart? Kif iddiljat Marija taħt is-salib ta' Ġesu? Bliema mod iddiljat? Il-bieraħ ġie jkellimni raġel. U naf li dan mhux qiegħed hawn qiegħed barra msifer, ġie jkellimni raġel u naf li dan ir-raġel jipprova jaħdem ħafna biex imexxi l-kelma talla, l-Iskrittura. Tanti li saħansitra jagħmel anki gruppi online biex iwassal din il-kelma. U jiena ġietni l-kurzità, qedlu imma x'fettillek? Qedlu kif inbidiltek inti? Alla ħanilek għalli nkelli business kbir. Barra minn hawn mhux hawnhekk, barra minn hawn. Għalli kelli familja sabiħa tal-ġen. Għalli flus kemm irrid, proprjetà kemm irrid. Għalli darba minnhom il-mara ħasset uġieħ u morna l-isptar u qalulna iġru għax il-mara għandha tumur. Għalli aħna ser illura bil-karozza lejn id-dar. Il-mara tiegħi qalt li mhux se nsemmi ismu Ġews. Qalt li kollox għamilna sew. Ħabbejna lil xulxejn. Kellna tfal u rabbejnihom sew, ħdimna. Imma ħallejna ħaġa waħda barra. Ħallejna lil Alla barra.
U l-mara komplet tgħidu lil dan ir-raġel qiegħed jgħidli rakkuntali u l-bieraħ bidmuh f'għajnejh. Qalli qalt li min jaf Alla u x'qiegħed iħabbtilna l-bieb. Min jaf Alla u x'qiegħed iħabbtilna l-bieb. Ibqgħu ċerti li din hija d-dimensjoni spiritwali tal-ġrajiet. Din hija d-dimensjoni spiritwali tal-isfidi, tal-problemi, tad-diffikultajiet tal-mart li aħna niltaqgħu miegħu. Min jaf Alla u x'qiegħed iħabbtilna l-bieb. Għalli minn dakinhar ħajt inqalbet minn hekk għalhekk il-mara mietet, għalli imma jiena nħoss illi l-marda u l-mewt tal-mara kienu grazzja. Jiet jgħidli il-bieraħ filgħodu fid-dar fejn noqgħod. Kienu grazzja. Kieku ma kienitx il-marda u l-mewt tal-mara, kieku jien ma ltqajtx ma' Alla, kieku ħajti vojta. Vojta għandek daqshekk flus, vojta għandek daqshekk proprjetà, vojta għandek tfal il-ġmil tagħhom kollha kemm huma settiljati, vojta kulħadd jistmak u jirrispettak, iwa, vojta. B'dan il-mod affaċċjathom Marija d-diffikultajiet u l-problemi tal-ħajja. B'dan il-mod minn idejn Alla, sejħa minn Alla biex tikber fl-imħabba. Żejla ta' Alla, tgħidu li x'inti tgħid iwa. X'inti tgħid? Iwa, kultant il-problemi, id-diffikultajiet, il-mart, jekk aħna neħduhom bil-vers it-tajjeb, bil-vers il-ġust, ikunu żejla ta' Alla, l-imħabba ta' Alla. Dan ifisser tiċċelebra Marija mtella s-sema. Marija mtella s-sema mhux fl-aħħar mument ta' ħajjitha, imma tluħ tagħha fis-sema bir-ruħu bil-ġisem x'kien? Kien il-kontinwazzjoni, il-kontinwità u il-milja, il-qofol, il-fulfillment ta' dak li għexet f'ħajjitha. Kif għexet f'ħajjitha? Kontinwament meħuda, kontinwament. Il-ħajja tagħha kollha meħuda minn Alla, kontinwament. U allura naturali illi meta tmut tiġi meħuda għal kollox minn Alla. Nikkonkludi. Għalina, meta hu l-bniedem fl-aqwa tiegħu? Meta fl-aqwa tiegħu? Illum tinfixel, mhux hekk life begins at 60, naħseb kien hawn ftit ieħor at 80, tinfixel meta l-bniedem hu fl-aqwa tiegħu. Meta l-bniedem hu fl-aqwa tiegħu. Għalina l-bniedem fl-aqwa tiegħu l-bniedem żagħżugħ. Il-bniedem li l-ġilda tiegħu ma titkemmix, il-bniedem li jibqa' f'saħħtu, il-bniedem li jibqa' jirrispondi, il-bniedem li jibqa' bis-sensi kollha tiegħu jaħdmu 100%, il-bniedem li ma jimraċ, għalina dak hu il-bniedem ideali. Il-bniedem fl-aqwa tiegħu. Illum Marija tirrakkontalna storja oħra. U jekk aħna nifhmu l-istorja ta' Marija, m'hemm l-ebda anzjan żejjed, m'hemm l-ebda bniedem marit f'qiegħ ta' sodda żejjed, m'hemm l-ebda tarbija fil-ġewf jew barra mill-ġewf li m'għandix tkun. L-ebda bniedem mu żejjed. Għaliex? Għax il-climax tagħna għadu ġej. Il-climax tagħna għadu ġej. Il-milja tal-umanità fejn se nsibuha jekk mhux meta ninaqdu ma' Alla. Kemm tinbidel l-istorja tal-ħajja meta aħna nbidlu l-iskop ta' ħajjitna. Kemm tinbidel l-istorja tal-ħajja meta aħna nħarsu lejn Santa Marija. U noqogħdu attenti għax faċli dalgħodu niggustaw mużga sabiħa, faċli dalgħodu inħossu l-ferħ tal-festa, l-entużjażmu tal-festa, faċli dalgħodu nħarsu lejn il-Madonna u naffaxxinaw ruħna biżbuħija tagħha u nieqfu hemm. U ma nħallu l-festa, l-Madonna, l-Quddisa, l-Ewkaristija jidħlu huma fil-qalb tagħna u jbidluna ftehim. Faċli ħafna. Ejjew nitolbu lil Marija. Ejjew nitolbu lil Marija biex bħala poplu Malti u Awċi ma nieqfu qatt nitħabtu, niġġieldu, kollha kemm aħna niġġieldu biex mad-dimensjoni materjali, mad-dimensjoni tal-ġisem, mal-ġisem tagħna li huwa importanti. Tantu importanti li Marija titla' bih fis-sema. Tantu importanti li Ġesu mis-sema jiġi u jilbes il-ġisem tagħna jsir bniedem bħalna. Imma jew nitolbu lil Madonna, jew nitolbu lil Ġesu biex dan il-ġisem ma ntuħx l-ogħla u l-ikbar importanza. Jew nitolbu lil Madonna, jew nitolbu lil Ġesu illum biex jagħtuna l-grazzja
li qatt bħala poplu Malti u Awċi ma nitilfu din id-dimensjoni spiritwali li tikkaratterizzana. U l-konvoj jibqa' ta' Santa Marija. Il-festi ma jsirux attivitajiet kulturali u soċjali. Il-festi ma jsirux reenactments. Il-festi ma jsirux sempliċement okkażjoni turistika. Kif qegħdin isiru għax qed jintilef l-aspett interjuri, l-aspett spiritwali, qegħdin nitilfu ħafna. Qegħdin inbijaw ħafna. Aħna kollha kemm aħna. Is-saċerdoti aħna inklużi. Ejjew nitolbu lil Madonna biex ma tħallina qatt bħala poplu nitilfu dan l-ispirtu, nitilfu din il-fidi u bħal missirijietna dak li jiġrilna nduru lejn Alla u ngħidulu grazzi mulej, ejni mulej, jekk Alla jrejt din hija d-dimensjoni spiritwali li aħna bħala poplu msejħejn li ma nitilfux anzi li nġeddu illum f'jum il-festa ta' Santa Marija. Viva Santa Marija! Ew nistqarru bis-serjetà il-fidi tagħna fil-ħajja fid-dimensjoni spiritwali. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmejn u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemejn tal-missier għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjejn u mill-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum imweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika l-istqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet li stenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Mulej Alla tagħna, inta żiltna, ippredestinajtna biex inkunu qaddisa u bla teba' quddiemek fl-imħabba. Iġġustifikajtna fi Kristu ibnek il-waħdini biex nistgħu nieħdu sehem fil-ħajja tiegħek ta' Alla. Ilqa talbna f'dan lejt ta' Santa Marija, aħna naraw fija id-dawl f'mera ta' dak li nixtiequ. Għal kull invokazzjoni nitolbu ismana mulej għat-talb ta' Ommok Marija. Ismana mulej għat-talb ta' Ommok Marija. Għal-Knisja kollha sabiex bħal Marija tkun l-arusa ta' Kristu li tażel għalija l-istess xorti tiegħu waqt li timxi fuq il-passi tiegħu fid-dinja tasal fis-saltna tas-sema fil-ħajja ta' dejjem ma' Kristu rebbieħ nitolbu. Ismana mulej għat-talb ta' Marija. Għal-bnedmin kollha sabiex iħarsu lejn il-ħajja ta' dejjem bħala l-milja tal-ħajja li aħna msejħin fi Kristu u llum narawha tiddi f'Marija li ssieħbet ma' Ġesu bħala dixxiplu tiegħu f'din il-ħajja u r-rebbieħa miegħu fil-ħajja ta' dejjem nitolbu. Ismana mulej għat-talb ta' Ommok Marija. Għalina, sabiex aħna u nikkontemplaw lil Marija li tieħu sehem fil-milja tal-ħajja ta' dejjem bil-qawmien mill-imwiet fi Kristu ngħixu ħajja qaddisa fuq l-art sa ma naslu li ngawdu l-qawmien mill-imwiet fi Kristu nitolbu. Ismana mulej għat-talb ta' Ommok Marija. Għal pajjiżna li llum jiċċelebra lil Santa Marija bħala l-patruna ewlenija tal-Gżejjer Maltin sabiex bħala nkunu mera ta' ħajja qaddisa u fostna jsaltnu l-ġustizzja, is-sliem u r-rispett lejn il-ħajja tal-bniedem nitolbu. Ismana mulej għat-talb ta' Ommok Marija. Għall-komunità parrokjali tagħna biex waqt li niċċelebraw il-festa ta' Santa Marija insiru dejjem iżjed u lid-denji ta' din l-om tagħna tas-sema nitolbu.
Ismana mulej għat-talb ta' ommok Marija. Mulej Alla, nitolbuk tatina l-grazzja li kif aħna narfuk, inħobbuk u nadurawk f'din il-ħajja, naslu li narawk biċ-ċimwieċ fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Waqt li jitresqu l-offerti tal-ħobs u l-imbejt, nofru wkoll lilna nfusna biex għal darb'oħra din l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw tbiddilna fi bnedmin tas-sema. L-offerti ser jitilgħu minn Michael u Carol Karwana, Giovannu Mariella Sultana, George Merċiqa u Pawlu Attart. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Titla' quddiemek mulej l-offerta tagħna għaddejja fidili tiegħek, għamel li l-Verġni Marja mtella fis-sema
tidħol għalina qudiemek bit-talb tagħha biex qlubna jitkebsu bin-nar ta' mħabbtek u dejjem jixtiequk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax illum il-Verġni Omm Alla ġiet imtella fis-sema bħala bidu u xbija tal-Knisja tiegħek fil-milja kollha li għad tidher fiha. U bekk hi saret ġbija ta' tama sħiħa u ta' faraġġ għall poplu tiegħek fil-mixja tiegħu fuq din l-art. Għax int kif kien xieraq ħlist mit-taħsir tal-qabar lil dik li b'mod tal-għaġeb tat lid-dinja bħala bniedem l-awtur ta' kull ħajja, Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Għaddejs tas-sew jent mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal:
ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum l-isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li
Iħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Istaqgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ejjew inħallu dan il-moment ta' tqarbin jaqarribna aktar dejjem lejn is-sema.
biex dak li aħna u li namlu norjentaw dejjem aktar lejn dak li jibqa' u mhux lejn dak li għaddi. Għal benefiċċju ta' dawk li għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux jirċievu s-sagrament tal-Ewkaristija, ejjew flimkien ngħidu talba ta' tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment, nitorbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik. Nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
Nitolbu. Tqarbinna mulej bis-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna. Atina l-għajnuna tat-talb tal-Verġni Mqazza Marija mtella fis-sema. Ħalli naslu fil-glorja tal-qawmina l-ħajja bi Kristus Sidna. Fl-okkażjoni tal-lum, il-parroċċa tagħna tagħti l-onorifiċenzi ta' ġieħ il-parroċċa lil dawk li jkunu spikkaw fis-servizz li jkunu taw il din il-komunità, mhux biss bħala ġieħ personali lilhom għal kontributi jkunu taw, imma wkoll biex ikunu ta' ispirazzjoni għalina l-koll li dak li nagħmlu nofruh b'ġenerożità minn qalbna għas-servizz tal-oħrajn fuq l-eżempju ta' Santa Marija il-qaddejja tal-mulej u tal-proxmu. Għalhekk l-ewwel f'din l-okkażjoni għandna 4 persuni illi se jingħataw dan il-ġieħ. Insejjaħ fl-ewwel mod lil Monsinjur Dr. Joseph Sultana illi serva bħala arċipriet tal-parroċċa tal-Katedral ta' Għawdex mis-sena 2016 sas-sena 2025. Matul is-snin ta' servizz tiegħu ta' kontribut importanti fil-ħajja pastorali tal-Katedral, mod partikolari fil-qasam tal-katekezi u fl-organizzazzjoni u ċelebrazzjonijiet tal-50 anniversarju tal-inkoronazzjoni tal-kwadru titolari tal-Katedral. It-tieni ġieħ se jingħata in absenzja peress li l-persuna li ġiet magħżula mill-Kunsill Pastorali Parrokjali il-bira ġiet rikoverata l-isptar. Miss Eni Abela li kienet edukatriċi fi skola primarja f'din il-komunità parrokjali ta' is-sem tagħha bħala preżentatriċi ta' programmi varji fuq ir-radju tal-Katedral sa mill-bidu ta' twaqqif tiegħu fl-1999. Uħud minn dawn il-programmi għadhom jiġu mxandra sal-lum fuq l-istess stazzjon. Il-ħidma tagħha tul is-snin tibqa' xhieda tad-dedikazzjoni tagħha lejn ix-xandir u lejn il-komunità li tagħha kienet parti attiva. Inżommu din il-persuna fit-talb tagħna li kif diġà għedt bħalissa tinsab rikoverata fl-isptar, però jixraq nagħtuha applaws ta' mertu għal dak li offriet. Persuna oħra li tat servizz li din il-komunità parrokjali permezz tar-radju tal-Katedral għal snin twal bħala tekniku din id-darba Mr. Joseph Tabone li qiegħed Ammana. Mill-bidu ta' twaqqif tar-radju f'Diċembru tal-1999, il-ħidma ta' Sur Tabone kienet dejjem hemm minn wara l-kwinti u kienet essenzjali biex ix-xandir seta' jkompli b'mod professjonali u effiċjenti. Persuna oħra din id-darba edukatur, kompożitur fil-qasam tal-mużika, qed nsejjaħ lill-Maestro Carmel Grek li fuq kollox huwa il-fundatur tal-Kappella Sankta Marija Assunta li sal-lum għadu jagħti s-servizz tiegħu bħala kappella mużikali fil-komunità tagħna u fiċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi f'dan il-Katedral. Il-Maestro Grek issa jinsab imur Ruma biex ikompli l-ħidma tiegħu fil-qasam mużikali hemmhekk nawgurawlu jkompli jagħti s-servizz bħalma taf il-komunità tagħna. Nirringrazzjaw il dawn il-persuni u magħhom hemm lista oħra imma għal din is-sena għażilna dawn il-persuni u nirringrazzja lil dawk kollha kollaboraturi tiegħi li għenuna fl-għażla tal-persuni. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar fisem il-komunità parrokjali tagħna, fisem il-kapitlu katedrali u s-saċerdoti tal-parroċċa, nirringrazzjaw lilek Eċċellenza li dalgħodu kont magħna tal-ħsieb li wassaltilna fuq kollox biex inkunu uliet denji tal-umtana tas-sema li poġġiet lill-Alla fl-ewwel post, imbagħad l-affarijiet l-oħra kollha jiġu f'posthom. Grazzi u nawgura lilek u l-komunità kollha il-festa tajba. Il-Missier tagħna fi Kristu Anton Tewma għal grazzja talla u tas-sede Apostolika of Għawdex
jagħti lil dawk kollha hawnhekk preżenti niedma meħtijietom imqarra u imqarbna il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja. Itolbu lill-Alla għall-Papa Leon, għall-Isqof tagħna u għall-Knisja mqazza omna u fitxu li tgħixu faqda sħiħa magħha bħajja li toġob lill-Alla. Imbaxxu rasna. Precibus et meritis Beate Maria Semper Virginis, Beati Michaelis Arcangeli, Beati Ioannis Baptiste, Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et omnium sanctorum misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens, et misericors Dominus. Amen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, discendat super vos, et maneat semper. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Id-direzzjoni ta' Radio Katedral tixtieq tifraħ lil Sinjorina Enia Bela u lis-Sur Joseph Tabone għas-servizz li taw matul iż-żmien lir-Radju tal-Katedral u llum ġew monija bil-medalja ta' ġieħ il-parroċċa. Mela hekk wasalna fit-tmiem ta' dan il-pontifikal ta' Santa Marija. Qabel ma nagħlaq din ix-xandira diretta nixtieq nagħmel il-konklużjonijiet tiegħi. U l-ewwel konklużjoni hija billi nwaslilkom messaġġ ta' din il-festa. Il-festa ta' tluħ fis-sema li niċċelebraw fil-15 ta' Awwissu għandha messaġġ importanti għall bniedem tal-lum. Veru li l-bniedem irid imut, iżda hemm salvazzjoni mhux biss għar-ruħ iżda l-ġisem ukoll. Min imut bi Kristu, fi Kristu u ma' Kristu, il-mewt għalih iqlieħ u trasformazzjoni. F'din il-festa għandna nistaqsu x'wassal lil Marija biex tagħmel ir-rebħa finali fuq il-mewt. Hija ssieħbet mill-qrib fil-misteru ta' Kristu. Dan jgħinna nirriflettu fuq il-ħajja spiritwali tagħna u taħutna l-insara. Irridu nagħtu post ċentrali lil Kristu fil-ħajja tagħna. Dan il-ħsieb u espress tajjeb f'San Ġwan. Jiena hu id-dilja, intom il-frijaj. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frutt, għax mingħajru ma tistgħu tagħmlu xejn. Għalhekk Marija hija mudell għalina kif għandha tkun ir-rabta tagħna ma' Kristu. Hija kienet dejjem lesta għat-tnebbieħ tal-Ispirtu Santu u marret miegħu sal-Kalvarju u hemm offritu bħala sagrifiċċju ħaj fuq is-salib. Minkejja li ġarbet ħafna tbatijiet meta ma' Kristu hija baqgħet dejjem maquda miegħu, tant li xi orrif tal-Knisja jgħidulna li hija ridet tmut biex tarah. San Ġorġ Prega fl-eżami fl-eżerċizzju jagħmlilna mistoqsija provokanti fuq il-laqgħa tagħna ma' Kristu fil-mewt. U jistaqsi, perswas li inti għaraft l-Alla meta ma tixtieqx tmur biex tippossedih? Il-martri u l-qaddisin ma beżawx mill-mewt għax kienu konvinti li wara din il-ħajja hemm ħajja oħra li ma tispiċċa qatt fl-eternità. San Pawl f'rittra lil Filippin jgħid għax għalija l-ħajja hi Kristu u l-mewt lieh. Din l-esperjenza ġarbita Marija flimkien ma' ħafna qaddisin oħra. Din il-festa hija sfida għalina biex fil-waqt li naħdmu għad-dinja aktar ġusta nifhmu li kull ma hawn fid-dinja anki saħħitna u ħajjitna li huma l-aktar ħwejjeġ eżiż għalina huma biss mezz u mhux skop fihom infushom. L-iskop finali tagħna u dak li miss lil Marija li nsalvaw ruħna u nqumu ma' Kristu fl-aħħar jum. U bħalma nagħmel is-soltu fl-aħħar ta' dan il-pontifikal naqralkom poeżija. Din is-sena għażilt poeżija miktuba mill-mikbi u qatmensi Dun Ġorġ Merċija. Dun Ġorġ kellu kull sena kien jikteb poeżija għal festa ta' Santa Marija u kien jaqra u personalment meta kienet tinħareġ il-vara ta' Santa Marija minn Niċċa. Bil-qari ta' din il-poeżija qegħdin infakru il-memorja tiegħu. Din il-poeżija Dun Ġorġ kitibha għal festa ta' Santa Marija tas-sena 2014. Il-poeżija semmija Mini u x'jisimha. Fil-25 ta' Marzu tal-1858 f'Lourdes, wara li kemm il-darba Bernadette staqsieta x'jisimha, il-mara s-sabiħa għaltilha li hi l-Immakulata Konċizzjoni. Mini din li nieżla mit-tela tas-sur biex xemx fuq ħaddejha biex toħroġ id-dur. Mini din li tiela it-tela tal-belt bid-dija miksija sabiħa bla elt. Mara li s-saħrek jisimha Marija mimlija bil-grazzja fis-sema mollija. Dini dik il-mara li bħala ma rajtx. Inħares lej wiċċa, kemm ridt jien ma stajtx. Dini dik li kienet fil-ħsieb tal-ħallieq,
x'infassal il-mara u l-bniedem u tieq. Din dik il-kewba tal-għodu bikrija, is-sellem lill-lodwa u t-trejqa turija. Idik li blistuta f'dadlam ta' swidija tmur tixel il-qamar u l-kwiekeb fil-għaxija. Idik li fix-xita tmur tlewwen l-arkata, bl-ilwien elm ta' paċi, bid-deb indurata. Dini fejn il-baħar irraxxax fajneja u jrewwaħ fi sħana il-frisk minn ħaddeja. Jisima kunċetta, sabiħa, blaħtija, għax immakulata il-Verġni Marija. Jajdula annunzjata għax laqet ferħana il-bxara tal-anġlu u l-verb ammar mana. Jisima dolora għax ridet bil-ħlewwa li tbati ma' Kristu bis-sewwa u bid-newwa. Najdula Rożarja u kol ta' ċintura, min jimxi waraja isib paċi żgura. Jisima Marija, dil-mara sabiħa, li ħabbet lill-Għawdex u mlietu bil-fwieħa. Najdula l-Assunta għax telet il-ġenna bil-ruħu bil-ġisem fej Kristu titenna. Sejħula li tridu b'kull titlu monija l-isem familjari hu Santa Marija. U hekk ġejna fit-tmiem ta' din ix-xandira diretta mill-Knisja Katedrali ta' Għawdex. Xandira diretta tal-Quddisa Pontifikali fl-okkażjoni tal-festa ta' Santa Marija. Nixtieq nagħlaq din ix-xandira diretta b'kumment qasir. Alla sab kollox f'Marija. Dik il-bniedma dejjem disposta għal dak kollu li talab minna. Jalla jsib lilna wkoll, dejjem disposti biex inwettqu r-rieda tiegħu, anke jekk tkun tiswilna sagrifiċċji kbar. Minn hawn nixtieq insellem lil Monsinjur Isqof flimkien ma' Reverendissimu Kapitlu tal-Knisja Katedrali lill-Arċipriet u l-kleru ta' din il-Knisja. Waqt li nwaslilkom l-isbaħ awguri lilkom u lill-familji tagħkom eżis semmija, jien Tomas Anastasi flimkien mat-tekniċi tagħna Luk u Roni Bezzina u Franġeska Camilleri nixtiequlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.